Wara sentejn li kienu ddominati mill-isfidi tal-pandemija, għal dawn il-festi l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA qed bassar negozju b'saħħtu. Il-President tal-Assoċjazzjoni Tony Zara ikkummenta ma' One News dwar kif din is-sena wara li ġew illaxkati r-restrizzjonijiet marbuta mal-imxija, is-setturi tal-ospitalità u tal-ikel bdew jirkupraw brata maġla. U għażiet jgħid li din is-sena huwa saħansitra mistenni li l-Lukandi se jkunu ospitaw numru ta' klijenti komparabbli ma' dak tal-livelli ta' qabel il-pandemija. Fej jidħlu l-Lukandi se jkollna staġun tajjeb, speċjalment dawn tal-festi, fej qed nistennew illi nkunu il-ħakna kważi l-iktar numri għoljin li kellna fi żmien 18-19 meta kienu rekord assolut ta' arrivals fil-Lukandi. Tony Zara tkellem ukoll dwar is-sentiment pożittiv li qegħdin jirrapportaw ir-ristoranti. Kulħadd qed jirrapporta bookings tajbin, daħlin, il-Maltin jidhru li se joħorġu iktar baħġarhom dal-Christmas, nistennew li jkun hekk għax kellna sentej fejn konna magħluqin u allura nistennew li jkun hemm iktar konkurrenza. Zara ma naqasx milli jinnota li dan is-settur qiegħed f'din il-pożizzjoni b'saħħitha minħabba l-għajnuna li l-istess settur sab waqt il-pandemija. Din l-għajnuna tinkludi l-wage supplement li llum il-ġurnata issarraf eluf ta' impjiegi li ma ntilfux f'dan is-settur li tant jirrikjedi riżorsi umani. Bħala Siddina aħna kellna sentej illi kienu diffiċli ħafna fejn imnalla illi kellna l-għajnuna mill-gvern fejn jidħol il-wage supplements għax kieku kien ikun sitwazzjoni differenti fejn ħafna minna kienu kunu batuti ħafna. Il-President tal-MHRA tem jgħid li l-Assoċjazzjoni tinsab ottimista s-sena l-ġdida li mistennija ġib magħha aktar irkupru għal dan is-setturi tant importanti għall-ekonomija Maltija.